Min wara l-aħħar elezzjoni ġenerali, il-Gvern injora l-kollox kodiċi ta' gwida li jikklassifika l-binjiet. Dawn il-kodiċi kienu waslu fil-fażi finali tagħhom u eventwalment kellha ssir konsultazzjoni pubblika dwarhom. Mhux talli hekk talli wara x-xogħol li beda jsir sa mill-1997 kollox iżżarma u dan grazzi għall-atteġġamenti li ħa il-Ministru Stefan Zirinzu Azzopardi. Dan xiedu fil-qorti il-perit Martin De Bono quddiem l-inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' Jean Paul Sofia, fatti illi ma kinux joħorġu li kieku għaddiet ta' Roberta Bela li kien baqi jirreżisti li ssir din l-inkjesta għaliex straħ biss fuq inkjesta maġisterjali li ma tidħolx f'dawn it-tip ta' kwistjonijiet. Martin De Bono huwa ex-kandidat laburista u serva bħala wieħed mill-konsulenti ewlenin tal-Gvern bejn l-2013 u s-sena li għaddiet huwa kien fl-abbozzar ta' diversi policies u regolamenti tal-bini. Martin De Bono spjega li l-bord kif kien ħadem flimkien mal-perit Charles Buħaġar u għamlu ħafna xogħol iżda xi raġuni beda jingħata l-ġemp. Imbagħad qalulu li aħjar ma jkomplix imexxi għax inkella kienu se jdejqu lill-kuntratturi. Quddiem il-bord tal-inkjesta l-perit De Bono wissa illi l-liġi l-ġdida mħabbra dan l-aħħar tista' tissarraf f'liċenzja għal qtil. Qal illi kważi ma jeżistu l-ebda miżuri ta' sigurtà u l-liġi tippermetti li kuntratturi illitterati u mhux imħarġa jistgħu jiksbu liċenzja billi jipprovdu żewġ referenzi ta' periti bħala prova tal-kompetenza tagħhom. Hawn huwa semma l-fatt li numru ta' binjiet f'Malta żgur li ma jifilħux għaċ-ċaqliq jekk isir xi terremot. Intant din l-inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' Sofija se tkompli fil-jiem li ġejjin.